L-attakk fuq l-istituzzjonijiet qed idajjef id-demokrazija ta' pajjiżna u quddiem dan kollu għandna Prim Ministru li qed jibqa' siket u ma jieħu ebda azzjoni. Kien dan il-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ġustizzja Kerr Aquilina u mill-Whip Nazzjonalista Robert Cutajar. Kerr Aquilina għamel referenza għad-diskors tal-Whip tal-Gvern Glenn Bedingfield fejn infex f'attakk fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fuq il-qrati, il-maġistrati, il-pulizija, l-ombudsman, is-soċjetà ċivili u l-ġurnalisti. Huwa qal li dan id-diskors huwa inaċċettabbli u għandu jsib il-kundanna ta' kulħadd mod speċjali tal-Prim Ministru Robert Abela. Babela għadu sa issa ma qal xejn u maħa ebda azzjoni. Dan in-nuqqas ta' azzjoni jagħmlu kompliċi mal-attakki ta' Bedingfield fuq l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Kerr Aquilina qal li din l-attitudni tal-Gvern mhux tgħin biex pajjiżna joħroġ mill-lista l-griża. Dan għaliex Robert Abela qed jagħżel li flok jiddefendi l-interessi ta' pajjiżna qed jagħżel li jiddefendi lill predeċessur tiegħu Joseph Muscat u l-abbużi kollha li saru ta' titmexxija tiegħu. Illum għandna Prim Ministru li huwa ostaġġ tal-Prim Ministru ta' qablu. Illum għandna Prim Ministru illi għadu ma nqatax minn ta' qablu, għadu jiddefendi li ta' qablu, għadu jgħid illi fil-verità mhux il-Prim Ministru imma l-Prim Ministru għadu Joseph Muscat. Il-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Cutajar qal li dak li pajjiżna esperjenza qed fil-Parlament huwa ħolqa f'katina ta' sitwazzjonijiet li qed naraw iseħħu b'mod regolari. Huwa qal li meta deputat tal-Gvern jattakka lil ġudikatura iwassal għal sitwazzjoni inkwetanti għal pajjiżna u jxekkel il-ħidma ta' dawn l-istituzzjonijiet. Dan għaliex il-Gvern Laburista jrid li kulħadd ixejjer il-bandiera tiegħu. Robert Cutajar qal li dan kollu huwa turija ċara ta' gvern li ma jinteressax mir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Dik kienet daqqa oħra ta' ħarta biex pajjiżna noħorġu mill-grey listing. Il-poplu Malti ma jistax ikun moħħu mistrieħ illi pajjiżna huwa mmexxi minn gvern li verament qed iħares l-interess tal-ġid komuni, l-interess ta' pajjiżna. Il-Partit Nazzjonalista insista li gvern ġdid immexxi minn Bernard Gregg se jkun qed iħares il-prijoritajiet l-aktar importanti sabiex pajjiżna jerġa' jitpoġġa fejn verament jixraqlu.